Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U tal-eżis l-lum edin nofru il-Quddisa għal-Ruħ Salvatore u Giuseppi Gauci. Illum il-Knisja qed tiċċelebra il-tifkira ta' San Bonifazju Isqof u Martri. Gdin kien persuna mill-Ingilterra li marret il-Ġermanja tippriedika bħala missjonarja, imbagħad saret isqof u permezz tal-ħajja tiegħu ħafna ikkonvertew, ħafna rħula, ħafna bliet fil-Ġermanja reġgħu laqgħu il-fidi ta' Kristu. Jew nitolbu l-mulejjena biex fuq l-eżempju ta' San Bonifazju kull wieħed u waħda minna nitħeġġu aktar biex verament immexxu lil Kristu. U biex nitħejju tajjeb bħal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej l-għajnuna bit-talb tal-Martri San Bonifazju li jgħallem il-fidi tiegħek u taxxida għalija bit-tixrid ta' demmu. Għamel aħna wkoll nżommu sħaħ fl-istess fidi u b'qalbna qawwija nistqarruha bil-għemil bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, inti imxejt warajja fit-tagħlim tiegħi, fl-imġiba tiegħi, fil-pjan u t-twemmin tiegħi, fis-sabar, fl-imħabba u fil-perseveranza tiegħi, fil-persekuzzjonijiet u d-batijiet li ġew fuqi f'Antjokja, f'Ikonju u f'Listra. X'persekuzzjonijiet għaddejt minnhom, iżda ħelisni l-mulej minnhom kollha. U dawk li jridu jgħixu ħajja tajba fi Kristu, il-koll jgħaddu mill-persekuzzjoni. Imma nies il-ħżiena u l-ċuħ boħra imorru mill-ħażina għall-għar, iqarqu u jitqarqu. Immint ibqa' miexi f'dak li tgħallimt u emmint bisħieħ, għax taf mingħand min tgħallimtu. Għax sa minn żogħżitek sirt mitħla tal-kotba mqazza li jistgħu jagħtuk l-għerf li jwassal għas-salvazzjoni permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu. L-Iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem iċanfar iwiddeb u jrawwan fis-sewwa biex hekk il-bniedem ta' Alla ikun perfett imħejji għal kull ħidma tajba. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Ħafna li jagħmlu għalja u ħabtuni, imma jien ma nitbijieċ mill-preċetti tiegħek. Is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek, għal dejjem id-digrieti u l-ġustizzja tiegħek. Il-kbarat għal xemxejn jagħmlu għalija, imma minn kelmtek tibża qalbi. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek, ma hemm l-ebda tfixkil għalihom. Nistenna s-salvazzjoni tiegħek mulej u nħares il-preċetti tiegħek. Inħares il-preċetti u l-kmandamenti tiegħek quddiem għajnejk l-imġiba tiegħi kollha. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieru jħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien huwa jgħallem fit-tempju Ġesu qabad u qal:
Din kif inhi li l-kittieba jgħidu li l-Messija huwa bin David. David stess imnebbaħ mill-Ispiritu Santu qal: il-mulej qal lil sidi, oqgħod fuq il-lemin tiegħi, sa ma nkoqqet li dewwa tiegħek taħt riġlejk. Jekk David stess se jaħlu sidu, mela kif inhu ibnu. U dik il-kotra kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. X'inħarsu lejn l-ewwel qari għandna lil San Pawl li qed jikteb lil Timotju u dan San Pawl qed ipoġġi lilu nnifsu bħala mudell ta' min jimitah. Din l-idea li wieħed jimita lil Kristu jew li wieħed jimita lil Kristu permezz ta' xi ħadd ieħor qegħdin narawha sa mill-bidunet tal-Knisja. Dik li tfisser meta aħna nagħmlu festa lil xi qaddis jew il xi qaddisa li aħna npoġġuh qudiemna biex bħalma dik il-persuna imitat lil Kristu u l-ħajja tagħha ġiet iffurmata permezz tal-ħajja ta' Kristu, hekk ukoll aħna nistgħu nagħmlu bħala. U San Pawl hawnhekk qisu qed jiftaħar, però mhu qed jiftaħar xejn. San Pawl qed jipprova jgħallem b'emilu stess. U qed jgħidlu s-sors tat-tagħlim lanqas mhu stess. Is-sors tat-tagħlim u Kristu, dak li għamel Kristu u dak kollu li hemm fl-Iskrittura kollha kemm hi. Aħna l-Iskrittura kollha kemm nafu li t-Testament il-Qadim u t-Testament il-Ġdid. U hawnhekk San Pawl ifakkarna u ifakkar lil Timotju li biex jixbaħ lilu verament u biex konsegwentament ikun jiġbaħ aktar lil Alla irid ikun mitħla ta' din il-kelma. U permezz ta' din il-kelma mbagħad wieħed jista' jgħallem, iċanfar, iwiddeb, irawwen fis-sewwa. Hawnhekk San Pawl ukoll jagħmel distinzjoni bejn il-mentalità tad-dinja u l-mentalità ta' Kristu. X'jgħid? Jgħid li min isegwi l-Alla bħalu xi kultant ibati, però in-nies il-ħżiena u l-uċuħ boħra imorru mill-ħażin għall-agħar iqarqu u jitqarqu. Filwaqt li mill-banda l-oħra hemm is-sens ta' premju u s-sens tal-laqgħa ma' Ġesu, is-sens tal-eżempju tajjeb min jimxi verament wara Ġesu, anke jekk din it-triq ikun fiha ftit datbatija. Però mill-banda l-oħra l-mentalità tad-dinja fija nies b'uġuħ boħra li jqarqu li jmorru mill-ħażina għall-agħar, x'fiha kemm jippruvaw jekk gwadanjaw, tispiċċa tmur mill-ħażina għall-agħar. Iqarqu huma bl-oħrajn, però min iqarraq imbagħad jispiċċa u wkoll jitqarraq. Għalhekk jew nitolbu l-mulej, għax da l-kliem kollu mbagħad niġbruh fil-vers ta' qabel l-Evanġelu. Jekk xi ħadd iħobbni jħares kelmti, jgħid il-mulej, u missieru jħobbu aħna niġu għandu. Il-mulej dak li jixtieq li jiġi għandna fil-qalb tagħna, fil-ħajja tagħna. Għalhekk jew nagħmlu l-kuraġġ, aħna għandna l-vantaġġ li aħna mitħla tal-kelma tiegħu. Aħna nafuha, niftakruha, nisemgħuha kważi ta' kuljum. Ejjew inħallu din il-kelma ma tiqafx ma' widnejna, imma tibqa' tinżel bil-mod il-mod fil-qalb tagħna u jew inkomplu nitolbu għad-don tal-qawwa biex dak li jitnibbet fina inwettquh fil-prattika. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew issa rresqu it-talb tagħna l-missierna tas-sema. Nitolbuk Missier ħanin biex fuq l-eżempju ta' Pawlu aħna ma ninsew qatt li kliemna u għemilna għandhom ikunu ta' eżempju tajjeb għall-oħrajn.
Nitolbuk tfakkarna dejjem fil-kelma tiegħek. Għatina l-erf tiegħek permezz ta' din il-kelma. O Spiritu Qaddis, kompli għatina d-don tal-qawwa biex dak li tnissel fina inwettquh fil-prattika. O Ġesu, kompli kun int il-modell tal-ħajja tagħna ta' kliemna u għeminna. Enna nirrikorru lejk u jekk maħkuma mill-ħażen kompli jaħsilna bid-dem tiegħek. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuħuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Il-għamidejk sagrifiċċju għat tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla taħnina bla qis, birek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi l-istqar San Bonifazju sa xerred demmu għalina. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq, nizzuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għarri San Bonifazju għall-martirju għall-istqarrija ta' ismek, biex bħal Kristu b'demmu jagħtina xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb, meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha. Sewa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min nieqes bil-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-ard u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej intilgħin ta' kull qdussija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bagħti ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tali d-dixxiepli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl qaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. Werrardulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lina nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Salvatore u Giuseppe, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppe l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaldna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Issa li ġeddidna mulej bil-mistera qaddisa, għamel insirbu nixbħu fil-qawwa tal-ħaġeb li wara sal-aħħar biex jisoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Wejja issa nduru fuq Ġesu fuq Omna Marija u nitolbu għat-talba li talbitna minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġifiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġifiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġifiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Madonna